L-imħallef Christian Falzon Xerri ordna lill-Ispettur Pauline D'Amato mid-Dipartiment tal-Investigazzjoni fuq ir-Reati Finanzjarji biex tixhed dwar allegat istruzzjonijiet min-naħa tal-Avukat Ġenerali biex il-Pulizija ma jmexxux kontra uffiċjali għolja tal-Bank Pilatus. Ordni li allegatament ingħatat is-sena li għaddiet fejn qed jissemma li l-Pulizija nataw istruzzjonijiet biex ma jmexxux fost l-oħrajn kontra is-sit tal-Bank Pilatus Ali Sadr Hashmedinejad. L-imħallef Falzon Xerri ordna l-Ispettur D'Amato biex tixhed u tesebixxi korrispondenza li għaddiet bejn il-Pulizija u l-Avukat Ġenerali Victoria Buttigieg fi frar tas-sena li għaddiet. L-Ispettur ġiet ordnata wkoll tesebixxi kopji ta' mandati ta' arrest internazzjonali Ewropej maħruġa mill-qrati bejn Diċembru 2020 u frar 2021 wara li ġiet konkluża inkjesta maġisterjali dwar Pilatus Bank illi kienet intemmet f'dak il-perjodu. Dan id-dikriet ingħata fil-każ imressaq kontra l-Avukat Ġenerali mill-Aqda Repubblika wara akkużi serjissimi fejn qed jingħati li l-prosekutur ma setax isib il-mandati in kwistjoni illi jidher li sparixxew. Rapporti kienu żvelaw li l-mandati ta' arrest kienu għadhom ma ġewx notifikati sennar li għadda. F'dak l-istess xahar l-uffiċjali għolja tal-FCID talbu li jerġgħu jinħarġu l-istess warrants u dawn inħarġu mill-Maġistrat Donatella Frendo Dimek. Il-qorti issa ordnat lill-Ispettur D'Amato biex tixhed ix-xahar id-dieħel sabiex tagħti l-isfond u l-kuntest wara t-talba għal mandati ta' arrest internazzjonali Ewropej li hija kienet resqet quddiem il-Maġistrat inkwerenti Ian Farrugia fi frar tal-2021 u li iżda qatt ma kienu ntbagħtu barra minn Malta.